Storja li minkejja d-diffikultajiet kollha qed toħroġ is-sabiħ ta' komunità ħajja. Numru kbir ta' nies qegħdin jgħinu sabiex Tommy ikun jista' jgħix ħajja iktar faċli. Wara 9 xhur ta' tqala li għaddew b'wiċċ il-ġid waqt il-ħlas it-tarbija ma telalix l-ossiġnu għal moħħha. Dan wassal biex din it-tarbija Tommy twieled bi problemi f'saħħtu. Sfortunatament dan it-tifel mhux kapaċi jagħmel affarijiet bażiċi li tfal oħra tal-età tiegħu jagħmlu waħedhom. Il-President tal-Kummissjoni Festi Parroċċa Madonna tas-Sacre Care Sliema, Brian Vigar, ħareġ bl-idea li jgħin lil din il-familja. Dan wara li jom it-tifel avviċinatu bl-istorja ta' Tommy. U tkellem ma' Net News bil-ħidma tiegħu li spiċċat infirxet ma' numru kbir ta' nies. Ommu Denise u missieru wkoll talbuna biex ngħinuhom f'dan it-trattament li jiswa madwar 35,000 u aħna ovvjament bħala komunità u parroċċa ma stajniex ngħidu le. Bdejna bħala ftit messaġġi bejnietna bħala kumitati tal-festa kif ukoll bej in-nies tal-parroċċa. Però din il-ħaġa nfirxet barra mill-parroċċa tagħna flimkien ma' parroċċi oħrajn ukoll barra minn ta' Sliema. Bħalissa Tommy jinsab l-Ingilterra fejn għaddej minn proċess sabiex itejbu l-ħajja tiegħu. Proċess importanti ieħor Tommy jkollu tama sabiex ikun jista' jagħmel affarijiet bażiċi waħdu, fosthom jiekol u jimxi. Dan il-weekend fuq it-suntir tal-Knisja tal-Parroċċa tas-Sagro Kwor se nintellaw attività b'risq il-festa. Però fl-istess waqt se nkunu fuq it-suntir jumej biex min irid jixtieq jiġi jagħti d-donazzjoni tiegħu biex aħna nkomplu niġbru għal Tommy. He's more than welcome. Aħna bħalissa ġbarna madwar 8,000 u ovvjament għadna ftit lura għas-somma ta' 35,000. Fl-okkażjoni ta' 100 sena parroċċa tal-Knisja Sacre Care ta' Sliema, il-Kappillan Patri Paul Gallia għalinna dwar il-ħidma li parroċċa se tagħmel sabiex ikun hemm iktar sens ta' komunità. Qegħdin matul din is-sena ċentinara nixtiequ anke u ġimgħa tkun sena ta' xi ċelebrazzjonijiet li jgħaddu daqshekk imma tkun sena fejn aktar jinħass is-sens komunitarju. Numru ta' qdiet kumpaniji u saħansitra nies minn barra minn Malta qegħdin jgħinu sabiex Tommy ikun jista' jgħix ħajja aħjar bħal kull tifel u tifla oħra. L-għajnuna se twassal ukoll biex il-familja tiffoka aktar fuq it-tifel filwaqt li ttaffi l-ispejjeż kbar li qed tiffaċċja.